Ovvjament, inti għawek għatmur Għatmur mainstream. minn kultura li għax speċa interament kważi l-antitesi tal-mainstream. U t-deċidi isma għanu pass. Fid-dinja tal-mainstream. Ifimni, kienet tranzizjoni, ma kienx fil-Got Talent speċjalment, ma danċ għamil xi tranzizjoni ta' barra minna u xorta mortem fil-Got Audition u bdej naqbad magħhom kif kont imdorri li nagħmel fil-norma tiegħi fil-Betis u daw l-affarijiet u fil-freestyles u hekk. U l-ewwel dar l-audition għamiltilhom speċi ta' ħaduha sports, ġifieri dak it-tip. Skont għamil fl-audition? L-audition kont mort għamil diskajsa banger mal-mek u bdejt nagħmel balla punchlines fuq il-judges li kelli qudiemi. Barra fuq Howard dakinhar. Biss. Strateġikament mhux Howard? Le, għax ħanejlek xi ħaġa ġan, fl-audition huma jażlu. Ġifieri, ma kienx strateġika, il-judges jażlu għanduk xew le. Okay. Tifhem x'għandek jiġifieri mur flott. Allora ma tax kien strateġika li fil-fatt taqbad mal-ġudges. Jew skont kif bad mal-ġudges. Laħadwa. We're going to be part of this act, biex ta'. Eżatt. U jekk tarhom huma vera ħadu pjaċir u verament jiġifieri ma kull ħaġa li ngħid, reaction jiġifieri. Kieku kien hemm nies dakinhar dik kienet minn il-COVID naħseb. U anke inti kif irixtaw tbissimt. Eżatt. Qed titbissem, qed tħodha lightly. Li bes karkurem jew. Ma li bes ħażin ħafna. Taħseb? Le, toġobni, relax u ħafna. Id-dispożizzjoni tiegħek toġobni ħafna jekk. Astra. Għax dirrilassat ma. Daskemm ma kienx interessani minn xien libes dak iż-żmien u daskemm naħseb ma kontx qed naħdem mort ant il-mek qed lutini flok. Naħliflek li jekk għamilt jiġifieri. U għet nilab naqa basketball jenu l-Lakers u Kobe. Fimt? U insomma, mort u konti relax ħafna li naf diġa s-sana għamela dak izmin konti għattajt għax konti għat fuqa biss il-ħagġa. U mek t-der rilassat immens. Għax ma kelli xogħol għalmin mux hemmhekk naf sa nagħmel ġifieri diki l-aħjar mindset li tkun fiha. Għax fil-bidu bdejta li kemm qabel ma tmur fuq il-palk kemm hija. Qabel ma nafx bro, ma nafx kif naqbad nispjegallhom jew esperjenza. Il-backstage hawnhekk xorta kont. Mbagħad mort fuq il-palk għax kif qed titkellem kif qed tiżomm il-mikrofon. Relax. U x'ismu għaw. Niftakar ċara li Howard kien qal xi ħaġa speċi ta' kieku kelli l-golden buzzer kont intiħlilkom wara li fil-comments ta' wara għax eżatt xi ġiex acts qabel ma tlajna aħna telaw il-concept of movement men. U ħadu jien. Ta' Cheryl. Ux ta' Cheryl law jiġu. Mela. U sakemm wasalna mek il-golden buzzers kienu telqu kollha. U dak it-tip morna aħna u għamennija u daw għamu bil-wifqa, iġabxbu. Standing ovation fl-axħar. Tifhem? Umbat inkazzajt, ġifieri, dak it-tip dik baqalġu moħħiet. Ma daf kemm xtaq dak il-golden buzzer ostra. Ma għaddewk le xorta. Ejja, u kienet ekwivalenti ta' golden buzzeri il-performance u n-nies ħadwa tajjeb ħafna. U xismu għaw, u kota lajt eżatt il-mek u l-funk insomma. Għalfej għazit li taqleb mainstream? Mux taqleb fil-sens id-bqajt l-istess, ma li t-parteċ pa fxaġek, għalfej? Jena dejjem xtaqt li l-massa tifhem bro, verament il-potenzjal li għanda l-arti tagħna. Dik hija xi ħaġa, dik kif ħan wassalilhom jien. Kif ħanaqbad il-daw, għax daw min jarom daw il-programmi nisa ta' d-dar. Tifhem taf kif huma affarijiet inti ċikkat naddaf. Fimt, ek jaraw. U jarawhom ġifieri familji wkoll. Tifhimniex ħażin anke l-ġiel jarawhom u hekk. Imma l-massa kif ħan waslulhom dak li nagħmlu aħna u jidher autentiku f'għajnejhom biex forsi xi darba fl-aħħar. Imma għalfejn kellek daqshekk interess lill-massa taċċetta dak li nagħmlu. Mhux taċċetta, rid nibda ndaħħal ir-rap iktar f'kull imkien hawnhekk, mhux dejjem inħoss li huwa look down upon, ġifieri ħarsu l-isfellejħ jew fim ċadnejlek irid nġibu parti mill-kultura Maltija, dak kien l-għan tiegħi. Issa inti jekk trid tiġibu parti mill-kultura Maltija, speċjalment f'daw iż-żminijiet, tġibu parti mill-kultura Maltija minn YouTube. Fimt, għat-television għandu s-saħħa ta' barra minn hawn fuq dal-pajjiż, naqset issa imma dak iż-żmien u dak kien l-ewwel verżjoni tal-Got Talent, ġifieri iktar u iktar ħajraw x'ħajjiġri n-nies.
U badna għamennija, u mbagħad għamilt għannuwi fis-semifinal biex inkun ċert li ngħaddi ukoll ovvjament għal-final biex nagħmel dak li għamilt fil-final u mbagħad għax konċert li b'dik id-diska rid vera noħroġ mill-qalb u l-estess ħadna standing ovation, imma mbagħad jiena kont diżni ħanamel bħal Joker, fimt? Jidħol hemm hekk u dawk u għadda mbagħad nisplodi li l-nifsi fl-aħħar bikom b'kollox. Mela tlaqna?